In-normalità f'dal pajjiż llum mhux figurattivament imma letteralment damet mill-Milizja San Stefanu. Minħabba li dan il-pajjiż le mhuwiex pajjiż normali. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'kollegament telefoniku fuq Net FM fejn mistoqsi dwar l-istorja rrapportata għal ħadd filgħodu fuq The Sunday Times of Malta dwar allegata konversazzjoni bejn il-Prim Ministru Roberta Bela u l-Kummissarju tat-Taxxa Marvin Gerti, il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista illi il-fatt li l-Pulizija qed jistennew il-permess ta' Bela biex jissoktaw fl-investigazzjonijiet tagħhom hija wirja ċara illi l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna mhux qed jiffunzjonaw kif suppost. Filwaqt li appella lil pulizija sabiex jagħmlu xogħolhom mingħajr ma jħarsu lejn uċuħ u insista li l-korp għandu mezzi oħra sabiex jissokta fl-investigazzjonijiet brabta ma' dan il-każ, Bernard Grech saħaq illi jekk il-Prim Ministru m'għandu xejn x'jaħbi għandu jagħti xorta waħda l-permess tiegħu lill-Pulizija biex tkompli bil-ħidma tagħha. Però aħna nafu li l-Prim Ministru mhuwiex seren, mhuwiex komdu li joħorġu aktar informazzjoni, jekk joħorġu aktar informazzjoni jistgħu jagħmlu biss ġieħlili u mhux lilu. Dan kollu hekk kif allegatament il-Prim Ministru qed jirrifjuta li jagħti permess biex il-Pulizija twettaq dmira x'potenzjalment l-investigazzjoni jaf tikxef illi hu wettaq reat fiskali. Dan fil-waqt li fil-jum storiku għal din is-sena, jum illi fih iċ-ċittadini Maltin u Awċin bdew jitlaqmu kontra l-pandemija tal-COVID-19, Bernard Grech appella lil poplu sabiex jieħu l-vaċċin fil-waqt li insista illi kulħadd għandu jsegwi l-istruzzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa u jikkonsulta mat-tobba fejn hemm bżonn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll illi il-vaċċin mhux l-unika soluzzjoni biex nikkumbattu dan il-virus erriedi, iżda hemm bżonn ir-responsabilità ta' kull wieħed u waħda minnha. Flimkien mal-vaċċin, flimkien mal-responsabilità tagħna kollettiva bħala poplu Malti u Awċi, flimkien ukoll mal-awtoritajiet tas-saħħa li jibqgħu jtuna l-pariri, jiena fiduċjuż illi din il-pandemija nistgħu nirbħula bla dubju x'in ikun il-mument opportun nistgħu ngħidu lil baħnina. Bernard Grech faħħar il-qalb kbira tal-Maltin u l-Awċin l-għada li waqt l-istrina nġabru aktar minn 6 miljun u nofs euro u għassaħa illi ta' kull sena l-poplu dejjem iwieġeb għas-sejħa fil-mument tal-prova u juri solidarjetà sabiex jgħin lil min huwa fil-bżonn. Intant huwa faħar ukoll il-ħidma sfiqa tal-frontliners tul dawn ix-xhur u sellem il-morda fejn awgura lil poplu Malti u Awċi sena ta' kuraġġ u saħħa. Awgura lil kulħadd fuq kollox li kollu sena aħjar, sena mimlija saħħa, sena li fija jkun jista' jerġa' jgħannaq jekk Alla jrid lill-leżiż tiegħu. Francesco Catania, għal Net News.